L-Air Malta qed tkompli tesperjenza dewmien esaġerat ta' sigħat twal fit-titjiriet tagħha. Sitwazzjoni li prattikament saret in-norma ta' kuljum fil-maġġoranza tat-titjiriet li topera din il-linja nazzjonali tal-ajru. Dan qed iħalli impatt negattiv kemm fuq il-klijentela Maltija li tagħmel użu mill-Air Malta għal vjaġġi, kif ukoll fuq il-prodott turistiku. Kif it-turisti li jżuru gżiritna jibdew jew itemmu l-btala tagħhom f'pajjiżna b'toma kemm xejn qarsa. Il-ħamis reġa' kien hemm dewmien fuq it-titjira tal-Air Malta KM 478 għal Pariġi li mis-6:30 ta' filgħodu spiċċet telqet għal ħabta tas-satejn ta' warofsinhar, dewmien ta' madwar 7 sigħat u nofs. Id-dewmien f'din it-titjira impatta wkoll it-titjira ta' ritorn tal-Air Malta KM 479 minn Pariġi li kienet skedata li tasal f'pajjiżna fis-sija u 5 iżda t-titjira ġiet posposta. Anki l-passiġġieri li kienu se jivvjaġġaw lejn l-ajruport ta' Heathrow f'Londra permezz tat-titjira tal-Air Malta KM 100 esperjenzaw dewmien il-ħamis filgħodu. Din it-titjira kellha titlaq fis-7:15 filgħodu bil-passiġġieri ġew msejħa għal boarding iżda kwarta wara dan l-avviż dawn ġew marfa li se jesperjenzaw dewmien u tħallew jistennew għal tul ta' ħin mingħajr ma kienu jafu eżatt x'ħin se jitilqu. Bosta kienu dawk li kellhom jaqbdu connecting flight mal-wasla tagħhom f'Heathrow u setgħu ġew impattati b'dan id-dewmien hekk kif l-ajruplan spiċċa telaq għal ħabta tal-10:15 filgħodu, dewmien ta' 3 sigħat. Skont rapporti fil-medja, il-kap tal-operazzjonijiet tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru, Declan Keller, attribwixxa dan id-dewmien għal fatt li l-Air Malta qiegħda topera b'8 ajruplani biss u meta ajruplan iġarrab xi ħsara m'hemmx ajruplani oħra għad-dispożizzjoni tal-Air Malta. Fl-istess waqt jidher li l-Air Malta qiegħda ssiba diffiċli biex issib spare parts tal-ajruplani fis-suq u dan qed ikompli jiggrava s-sitwazzjoni.